Jirritorna l-Għaxaq Music Festival bil-parteċipazzjoni ta' artisti ta' fama internazzjonali flimkien moħrajn lokali. Sena wara sena dan il-festival baqa' jattira eluf ta' Maltin u barranin lejn ir-raħal ta' Għalaxaq li għal dawn l-okkażjonijiet jinbidel f'ċentru ta' divertiment mill-isbaħ mimli mużika, atmosfera unika u sens ta' komunità. L-ewwel lejl ser ikun iddominat minn kunċert li ser jitwassal mill-kantant famuż Taljan Zucchero li permezz tal-band u l-kru tiegħu ser joffru dan l-ispettaklu bħala parti mill-Overdose d'Amore World Tour li preżentament jinsab għaddej minn madwar l-Ewropa. Intant il-ġimgħa serata ser tkun mimlija b'kantanti lokali flimkien mal-grupp Gypsy Kings. Illum għandna l-ewwel ġurnata tal-Għaxaq Music Festival u bi pjaċir bil-sodisfazzjon ngħidu li dan huwa l-ewwel kunċert ġa Għalaxaq li huwa sold out. Il-lejla Zucchero tajjeb ngħidu wkoll li dawk li m'għandhomx biljett il-lejla ma jiġux il għaliex m'hawnx fejn tidħol. Huwa letteralment sold out. Mbagħad għadha t-tieni ġurnata baqa' l-biljetti għadha niċċelebraw mużika differenti minn dik soul ta' Zucchero u nkunu niċċelebraw mużika tal-Gypsy Kings. Baqa' xi ftit biljetti, nitlu fuq shows happening biex naqtaw il-ftit biljetti li baqa' għal dawk li huma interessati. Min-naħa tiegħi nirringrazzja lill-għaxqin kollha daw ta' triq li naxar ndejquhom l-inġenji lill-partitari u l-soċju l-għaxqin kollha li jieħdu paċenzja bejna jaħdmu volontarjat għal dawn il-ġranet daqshekk sbieħ li ġejjin tal-festa u l-Għaxaq Music Festival. Intant parti sostanzjali mill-fondi li ser ikunu qed jinġabru mill-festival ser imorru bris Embrace Diversity Organization li taħdem favur it-tfal b'diżabilità.